Marzu Stellina l-lum nilqawkom qudiem il-Knisja ta' San George ġewwa Qormi. Dorna mal-Knisja ta' San Bastian, ħafna toro u hawnhekk ninsabu lesti biex irrebbukom premju verament sabiħ miegħi ġewwa Sqallija. L-importanti li intom tibqgħu taraw Xarabank u tistennewna li nħabtulkom fuq il-bib tad-dar. Isa għax beda Xarabank. Morna, le. Min qudiem il-knejjes għal Main Road Stellina qtajt li nifsi. Jieħandu, ara qasna fejdila. Mela. Ups. Kemm iddoq dil-qampina di oġbitni. Hello, jiena Melanie. Għalli se jkun ma tistax tiftaħ li għandi xi ħaġa x'ngħidlek hu. Grazzi. Imma ma tistax iddumta? Grazzi. Hello. Kif inti? Alright, me, Inti x'ismek? Noel. Saqsejtni x'għandi bżonn? Mhux għarfejn. Taf x'għandi bżonn? Inkun naf x'qed tagħmel. Ekku television Xarabank. Bis-serjetà, nista' nar imma. Kemm joġobni l-kulur li għandek fuq hekk kemm hu sabiħ nista' nitlaq. Imma hija miegħi tax nistħil. U qed nara l-Peppi fuq l-iskrin. Ġew qed narak. Mela. Proset. Isma' naqra ħdejja mhux ħrabtli. Hello. Hello. Alright, inti x'ismek? You know li simni. No, mela no, qed tarafni. Ejwa, fu Xarabank. Ma dija. Wara għaraf ta' xejn. Alright. Mela, lejn qiegħda hawnhekk fisser li għandna sorpriża lik. Sorpriża Sorpriża sabiħa. Aħna se mmorru ġewwa Sqallija. Sewa. Se jkollna grupp ovvjament tal magħna u meta se nkunu qegħdin hemmhekk. Ħammorru bil-katamaran. Ħan qattaw 3 tim ġewwa Converted Railway Station. Wow. Ġewwa l-muntanji. U hemmhekk se mmorru nżuru l-isbaħ bliet ġewwa Sqallija. Ħammorru Raguża bla Modika. Inti tħobb tikol tajjeb? Iva, importanti. Mela, Sqallija għandhom ikel fenomenali. U aħna ħankunu qegħdin nduqu l-ispeċjalitajiet tagħmel. Meta se nkunu qegħdin hemmhekk ukoll, il-premju d-darba jinkludi xi ħaġa sabiħa wkoll. Ħajkonna magħna il-life coach John Schwierer, u meta se nkunu qegħdin hemmhekk se norganizzaw seminar. U f'dan is-seminar huwa se jgħallimna kif ngħixu ħajja iktar tranquilla u sabiħa u kif nitilfu jekk ikun hemm bżonn il-piżejjed ukoll. Inti ma l-ewwel ħaġa taċċetta kieku li tiġi magħna. Naħseb iva jien. Mela ħaġa sempliċi, hawnhekk għandna 3 envelopes la il-B u ċ. Wieħed minnhom? Display l-ewwel wieħed. La, Stellina fidejk niftħu l-mistoqsija żgħira marbuta ma' Sqallija u sempliċi. Sqallija tista' tikol plattaġin tajjeb. 100%. Let's go! Ruħek għal-mana ġewwa Sqallija u fejn inti se tqatta 3 tim magħna li żgur ma se tinsihom. Niġi magħkom Tajjeb, tiġi? 100%. Aħna rriduk. Tajjeb ħafna. Isma' baqa' xi ħaġa oħra ta' Mela, flimkien. 1, 2, 3. Xarabank. Oweho.